Gvern laburista ser ikun il-vuċi u jitkellem fi semmin ikun qed iġerreb id-dieqa fis-silenzju. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qed jindirizza l-folla fis-City Theatre il-Belt Valletta. Dik l-om li ma jistax ikollha lulied mhux ħadd mur tumilja ruħha ħafna drabi fuq it-television turi wiċċa qed tikbi fil-kwitta dara. Ftitu ma n-nis li għandhom il-kuraġġ li joħorġu jgħidu jien ma jistax ikolli tfal. Ħalluhom lil min mod ipokrita imur jippritka il-valuri u jrid iħalli lil min huwa l-aktar dajjeb fis-soċjetà tagħna. Għal dawk in-nies nitkellmu aħna, dak huwa d-dmir tagħna li nitkellmu għal min m'għandux vuċi fis-soċjetà tagħna. Il-Prim Ministru semma kif il-liġi dwar l-IVF miex liġi tas-saħħa jew teknika, imma hija essenzjalment dwar l-ugwaljanza. Ugwaljanza li hija valur assolut u jingħaqad mal-valuri l-oħra li jmexxu l-ħidma tal-Gvern, il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali u l-għaqda fil-pajjiż. Għandna qbil allura li ħankunu qegħdin nimmodernizzaw kif tagħna l-mandat il-poplu, dan mhu qed nagħmlu xejn minn wara dar il-poplu. Il-poplu għednilu iswet fuq l-abjad fil-manifest elettorali tagħna, ilu ħanġedduwa din il-liġi. Apparti t-tisħiħ tal-liġi tal-IVF, Joseph Muscat semma kif il-Gvern ser isaħħaħ il-proċedura tal-iffriżar tal-embrijuni, li ma' prinċipju diġà kien hemm qbil unanimu dwaru fil-Parlament lura fl-2012. Jekk inti tagħżel illi tirrikorri għall-iffriżar, biex jikollok aktar ċans. Biex da mux kull embrijun li jiġi fertilizzat jieħu l-ħajja. Biex jikun hemm aktar ċans illi jkollok it-tfal, inti ħandaħluk għall-obbligu. U dak l-obbligu huwa li kinti ħajifdallek embrijun wieħed l-isptar, aħna nżommuh fis-sistema tagħna. Imma inti għandek l-obbligu bħala ġenitur li dak l-embrijun tieħdu u tużaħ, timpjantaħ, ġofik biex ta' teħel ħajja, biex titwieled dak l-embriju. Tifieri miex kwistjoni ta' supermarket, hija kwistjoni ta' responsabilità. Il-Prim Ministru semma kif każ li wieħed ma jkunx f'pożizzjoni li jutilizza dak l-embrijun, dan għandu jingħata lil min ma jistax ikollu it-tfal. U jekk inti ma tkunx qed f'pożizzjoni li tutilizza, inti trid tagħti dak l-embrijun lil min ma jistax ikollu tfal. Biex dak l-embrijun ikun jista' jitwieled u nagħtu opportunità lil min illum ma jistax ikollu lulied. Ngħidilkom tkellmu ma' min ma jistax ikollu lulied. Iffaċċjaw lil min ma jistax ikollu lulied. Ma daw kollha preżenti, il-Prim Ministru Joseph Muscat qasam is-sodisfazzjoni li jħoss kull darba li jiltaqa' ma' persuni li saru ġenituri permezz ta' din il-proċedura li daħħal dan il-Gvern. U nista' ngħidilkom x'feħt ħoss, x'ferħ inħoss kull darba li jkun hemm omm, kull darba li jkun hemm ġenitur li jiġi għandi u jgħidli dan bis-saħħa tagħkom, dawn it-tfal bis-saħħa tagħkom. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq dwar l-impenn li għandu dan il-Gvern, illi kull min irid ikollu familja, irrespettivament jekk il-koppji jkunu x'raġel u mara miż-żewġin, nisa weħedhom, jew koppji tal-istess sess, ser ikunu mejjuna bl-aħjar mod possibbli sabiex ikollhom lulied. Jekk inti trid tagħti l-ħajja u jrid ikollok familja, aħna ħanejnuk mhux ħanfixklu biex ikollok dik il-familja.